L-Imnajdra huwa wieħed mill-isbaħ monumenti li għandna f'pajjiżna. Dan it-tempju jaf il-bidu tiegħu għall-ewwel perjodu ta' żmien it-tempji, ġifieri l-perjodu tat-tempji tal-Ġgantija. Però mbagħad fih naraw ċertu żviluppi li komplew għaddejjin mal-medda ta' żmien li baqgħu jintużaw u jinbnew it-tempji f'pajjiżna. Barra minn hekk l-Imnajdra huwa meqjus bħala wieħed mill-iktar postijiet importanti u wkoll l-eqdem kalendarju li nsibu fuq wiċċ id-dinja. It-tempji tagħna nafu li huma ddikjarati bħala l-eqdem bini li bena l-bniedem fuq wiċċ id-dinja u dan il-kalendarju li jimmarka fuq il-ġebel matluħ ix-xemx huwa wieħed mill-eqdem kalendarji u l-eqdem forom ta' kalendarju ta' matul is-sena li nsibu hawnhekk f'dan il-post. F'din il-mixja tagħna ser nagħtu daqqatajn lejn il-postijiet interessanti f'dawn it-tempji u naraw il-kalendarju tax-xemx ukoll kif jiffunzjona. Meta wieħed jidħol f'dawn it-tempji jinnota l-mod kif huma mibnijin dawn it-tempji. Hawnhekk fit-tempju t'isfel għax tajjeb ngħidu li hawnhekk hawn 3 tempji b'kollox. Dan li qegħdin fih insejħulu t-tempju t'isfel l-iktar wieħed li qiegħed baxx. Hawn meta bniedem jidħol wieħed jista' jinnota u jara il-mod kif inhu mibni il-ħajt u anke jieħu idea ta' kif seta' kien is-saqaf ta' dawn it-tempji. Id-diversi filati li nsibu fil-parti ta' fuq orizzontali ituna l-impressjoni li b'xi mod is-saqaf kien jiqpa' jagħlaq sakemm jiġi ikkuplat sakemm jasal jmiss il-ġebel ma' xulxin. Din hija waħda mit-teoriji. Hemm teoriji oħrajn fejn uħud mill-istudjużi jaħsbu li l-parti ta' fuq kienet tkun mbagħad imsaqfa bl-injam. Però eżattament kif kien imsaqqaf it-tempju ma nistgħux ngħidu. Hawnhekk għandna din l-evidenza. Barra minn hekk, f'dawn it-tempji nsibu diversi dekorazzjonijiet, speċjalment f'dan it-tempju. Il-mod kif inhu iddekorat il-ġebel juri s-sena kbira li kien l-hom dawn in-nies li bnew dawn it-tempji. Tajjeb inżommu f'moħħna li dawn ma kellhomx għodot tal-ħadid, iżda għodot tal-ġebel biss. Waħda mill-meravilji li għandu dan it-tempju kif għattilkom iktar kmieni huwa l-fatt li huwa kalendarju. Hawnhekk ix-xemx fit-tluħ tagħha timmarka diversi avvenimenti tas-sena, fosthom il-bidu tal-istaġuni. Pereżempju, għandna s-solstizju li jimmarka l-bidu tax-xitwa u dak li jimmarka l-bidu tas-sajf. U mbagħad għandna l-ekwinozju li jimmarka l-bidu tal-ħarifa u l-bidu tar-rebbija. Fi ġranet partikolari fil-21 tax-xahar, pereżempju ta' Settembru, timmarka il-bidu tal-ħarifa. Allura x-xemx titla' eżatt minn bejn iż-żewġ megaliti tal-entratura tat-tempju, tgħaddi minn daw it-tnejn ta' warajja u tibqa' timmarka fuq il-ħajt ta' ġewwa. L-ekwinozju jimmarka kif qed ngħidilkom il-parti ċentrali tat-tempju. Is-solstizju mbagħad ix-xemx titla' angolata u timmarka fuq il-ġenb tal-megaliti li nsibu fuq il-ġnub ta' din id-daħla. Dawn in-nies jiġifieri kienu tant qegħdin jistudjaw il-bidu u tmiem ċiklu kollu ta' matul is-sena li rnexxielhom jagħmlu dan il-bini allenijat max-xemx biex bekk ikollhom kalendarju qudiemhom u jkunu jafu il-ġranet tas-sena meta qegħdin u b'mod partikolari il-bidu tal-istaġuni kollha li kienu importanti fil-ħajja agrikola li kienu jgħixu. Fil-parti ġewwinija tat-tempju bniedem jista' jinnota d-differenza bejn il-metodu tal-bini. Hawnhekk fl-iktar parti l-ġewwa fit-tempju tal-Imnajdra naraw il-binja li tixbaħ ħafna lil dik li nsibu fit-tempji tal-Ġgantija f'Għawdex u t-tempji ta' Ħaġra ġewwa l-Imġar. Dan jurina li din il-parti hija parti mill-ewwel fażi tal-bini tat-tempji.
Fil-partijiet l-oħrajn u anka fit-tempju ta' fuq imbagħad naraw il-ġebel iktar maħdum u iktar elaborat. Dak juri l-iżvilupp ta' kif kienet jiżviluppa l-bini tat-tempji. L-ewwel fażi kienu jinstabu ġebel u blat u jitpoġġew fuq xulxin, fil-waqt li iktar madda żmien dawn in-nies bdew jaqtaw il-ġebel, jaħdmuh u jibnu bih. Dik hija s-sabiħ ta' dan it-tempju li hawnhekk għandek il-bidu l-ewwel perjodu tat-bini tat-tempji u jieqpa sejjer saħansitra sal-aħħar żminijiet tal-bini tat-tempji li ma bejn wieħed u ieħor jieħdu madwar 1000 sena damu jiżviluppaw it-tempji tagħna u fl-imnajdra għandna l-preżenza ta' kull perjodu ta' dik l-1000 sena. Kif għattilkom fl-imnajdra u diversi aspetti ta' binijiet jew aħjar metodu ta' bini li żviluppa mal-medda ta' żmien. Però hawnhekk għandna xi ħaġa oħra importanti. Fuq waħda mill-megaliti għandna saħansitra faċċata ta' tempju mnaqxa fil-ġebla. Din turina kif setgħet kienet il-faċċata tat-tempju u anke kif seta' kien is-saqaf kif kien jidher minn barra. Dan il-graffit huwa interessanti u importanti ħafna l-arkeoloġija u minnu nistgħu nxebbħuh ukoll ma' mudelli u affarijiet oħrajn li nstabu f'tempji oħrajn. Għalhekk nafu li s-sistema tal-binja u l-faċċata kienet kważi l-istess f'kull tempju. Għalkemm kien hemm daw is-somiljanzi però xorta kien hemm affarijiet differenti li jiddistingwu tempju minn ieħor. Pereżempju, it-tempju ta' Ħaġar Qim insibu li kellu bib quddiem u ieħor wara. It-tempju tal-imnajdra għandek l-allinjament max-xemx. It-tempju ta' Skorba li għandek in-numru ta' toqob quddiem il-bib tiegħu li huma differenti minn tempji oħrajn. Dak ta' Ħaġrat għandu t-taraċ quddiem, fil-waqt li mbagħad għandek it-tempju ta' Kordin li għandu speċi ta' pjazzetta kollha ċċangjata quddiem magħmula fil-żmien il-preħistorja stess. Daw id-differenzi għalkemm ivarjaw minn tempju għal ieħor, però xorta fil-kumpless it-tempji huma kollha l-istess stil ta' binja. Iktar kmieni għattilkom li l-imnajdra huwa almanak, però hawnhekk ma jimmarkax biss ix-xemx. F'dan fit-tempju żgħir daw it-toqob li nsibu fuq daw il-megaliti huma interessanti ħafna. Sa ftit ta' snin ilu kulħadd kien jaħsibhom bidu ta' dekorazzjoni. Però meta ġew studjati sew instab li dawn huma kollha marbutin ma' kostellazzjonijiet differenti. Jiġifieri daw in-nies li kienu qed jibnu t-tempji mhux talli innutaw ix-xemx meta titlaw tinżel u minn fejn, kienu qegħdin jinnutaw ukoll il-kostellazzjonijiet u l-istilel li kienu jidhru minn żmien għal żmien fis-sema. Pereżempju, meta tidher kostellazzjoni partikolari bejn waħda u oħra kien ikun hemm numru tal-iljieli. Allura kull toqba kienet tirrappreżenta wieħed minn dawk l-iljieli. U jekk toqgħod tistudjhom kollha u tara ssib li hemm ċirklu sħiħ ta' sena sħiħa ta' kostellazzjonijiet differenti li jidhru minn żmien għal żmien fis-sema tagħna. Għalkemm jidher li l-imnajdra dejjem kellu partijiet minnu esposti għall-arja, però kellu partijiet minnu li kienu mirdumin ukoll. U hawnhekk saru diversi skavi mal-medda ta' żmien. Minn dawn l-iskavi ovvjament ħareġ ħafna materjal interessanti li kollu jinsab fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Minn dan il-materjal stajna nkunu nafu iktar l-istorja ta' dan it-tempji u barra minn hekk daħal ukoll fil-katina tal-istorja ta' Malta kollha biex bekk l-affarijiet li nstabu fl-imnajdra komplew taw iktar dawl fuq dak kollu li kienet jiġri fi żmien li nbnew it-tempji.
apparti l-rwol li tieħu ħsieb it-tempji, Heritage Malta għandha wkoll l-rwol li teduka l-nies dwar il-valur storiku ta' dawn it-tempji u għal din ir-raġuni torganizza attivitajiet li jkunu partikolarment marbutin mat-tempji b'xi mod. Għandna attività li ġejja dal-waqt minħabba il-solstizju tax-xitwa li se jkun fit-22 ta' Diċembru. Dan huwa event li jimmarka l-bidu tax-xitwa u huwa partikolari għal fatt illi kif titla' x-xemx fil-bidu tal-ġurnata, id-dawl jiġi mmarkat b'mod partikolari fuq in-naħa ta' wara tal-artal tat-tempju. Għal din ir-raġuni Heritage Malta qiegħda torganizza event fit-22 ta' Diċembru li ħajlaqqa n-nies biex ikunu jistgħu jgawdu dan il-fenomenu fit-tempju nnifsu u għalhekk Heritage Malta se tibda l-ġurnata fis-6 ta' filgħodu dakinhar, in-nies se jiltaqgħu fil-Visitor Center u mbagħad jinżlu fit-tempju tal-Imnajdra biex ikunu jistgħu jgawdu dan il-fenomenu fit-tluħ ix-xemx. Kif diġà smajna, it-tempji ġew mibnija b'tali mod illi jimmarkaw l-istaġuni tas-sena, partikolarment il-bidu tal-istaġuni, ġifieri għandek is-solstizji tax-xitwa u tas-sajf u l-ekwinozzi tar-rebbija u tal-ħarifa. Aħna naħsbu skont l-evidenza illi dawk in-nies li bnew it-tempji studjaw sewwa kif tidher ix-xemx fit-tluħ tagħha tal-ġurnata u bnew it-tempji b'tali mod illi jiġu riflessi fuq l-artal tan-naħa ta' wara tat-tempju. Ġejna fit-tmiem ta' din iż-żjara li għamilna fit-tempji tal-Imnajdra. Illum il-ġurnata dawn it-tempji huma meqjusin bħala wird dinji flimkien mat-tempji l-oħrajn ta' pajjiżna l-UNESCO tad-dan l-istatus lit-tempji tagħna u aħna fid-dmir li naraw li dawn it-tempji nżommuhom tajjeb u naraw li jibqgħu tajjeb fil-futur għal ġenerazzjonijiet li tridu jgawduhom warajna.